Bejn il-paroli tal-budget u l-fatti hemm ħofra tikkumbatti. Għax bħalma sena u nofs ilu il-Prim Ministru kien marqiegħed l-ewwel ġebla ta' torri illi baqa' ħofra, l-istess il-paroli ta' kull budget tiegħu f'kuntrast mal-fatti illi rriżultaw fi bwiet in-nies. Ċifri tal-Unjoni Ewropea dwar il-pagi juru l-paga medja reali f'Malta, jiġifieri il-paga average wara li tqis dak illi kiellek minna l-għoli tal-ħajja, naqset. Anke l-aħħar ċifri net dwar din is-sena stess ikomplu jikkonfermaw dan. Dawk huma l-fatti. Il-paga medja f'Malta naqset u allura naqset ukoll il-pensjoni medja għax ma laħqitx imqarma l-għoli tal-ħajja li jammett il-Gvern, illi huwa fost l-ogħla fl-Ewropa. U l-Caritas fi studju xjentifiku kejlet l-għoli tal-ħajja veru u sabet li dan huwa ferm aktar minn dak li jammett il-Gvern. 3 snin ilu, il-Caritas sabet li familja tipika kellha bżonn 10,600 euro f'sena biex tixtri l-prodotti u s-servizzi ħalli kemm tgħaddi il-minimu assolut. Issa, l-istess affarijiet għolew għal 11,400 euro u li tal-ħajja ta' 8%, ħafna aktar milli jammett il-Gvern. Dawn huma l-fatti. Għalhekk żdiet il-faqar, fatt ieħor. Apparti l-faqar ġenerali li żdied minn 88,000 għal aktar minn 94,000, il-faqar fi flus taħt dal-Gvern ukoll żdied bl-eluf minn 65,000 għal kważi 69,000. Dawn huma l-fatti miċ-ċifri tal-Gvern stess. Iż-żidiet li ta' dal-Gvern huma lanqas li qatt tingħataw fi 30 sena kemm ilha li tneħħiet il-friża laburista fuq il-pagi. Żieda minnhom ta' 58 cents. Il-paga ma laħqitx għax dawn iż-żidiet mhumiex maħdumin fuq l-għoli tal-ħajja veru. Il-paga medja, average, hija ħafna differenti miċ-ċifri li jitkellem fuqhom il-Gvern. Il-Gvern jitkellem fuq totali illi żdiedu għax żdiedet ukoll il-popolazzjoni, speċjalment aktar minn 31,000 ħaddiem barrani bil-ktieb, apparti dawk bla ktieb, illi lesti jaċċettaw pagi baxxi. Imma meta tiddividi biex toħroġ l-average, hemm joħroġ x'qed idaħħal il-ħaddiem medju Malti fil-but, pagi jonqsu b'mod reali taħt dal-Gvern u pensjonijiet jonqsu wkoll. Dawn huma l-fatti. L-istess bħad-dejn tal-pajjiż. L-aħħar ċifri tal-Gvern stess juru kif dal-Gvern żied id-dejn bi 880 miljun, kważi biljun euro. U dan meta daħħal mijiet ta' miljuni mill-beħ tal-wirt tal-Gvern Nazzjonalista. Ara ta' Kastilja, la kellhom pagi jonqsu u laqqas dejn jiżdied. Dan huwa l-ewwel budget wara l-iskandlu tal-Panama, illi kixef kif Kastilja bdew jiftħu l-kontijiet u l-kumpaniji sigreti 5 ijiem bis wara li telgħu biex ipoġġu fihom 5 miljun euro u $1 miljun fis-sena. Dik hi d-differenza bejn il-paroli sabiħ tal-budget u l-fatti fi bwiet in-nies f'kuntrast ma' bwiet Kastilja.